Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtgħu u qalilhom. Kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. Dik il-belt kien hemm waħda qarmla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda imbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabber rasi min-nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit xejn l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq, imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Il-kelma tal-mulej. Ħuti eżis, fi żmien tal-pandemija, iż-żmien tal-pandemija ħalla ħafna effetti qawwija fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissedqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba permezz ta' opri ta' karità tal-ġisem u tar-ruħ. Ħafna ġew milquta midbatija għax tilfu persuni eżis jew ma setewx ikunu magħhom fl-aħħar ta' ħajjithom jew għad-difna tagħhom. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol iġibu biża' u inċertezza mill-futur, anki għall-familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħal l-ewwel komunità nisranija li fit-testi tal-Atti tal-Apostli jiddiskrivuha b'dan il-mod. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ nitolbu quddiem Alla bit-talb tagħna ħalli jagħti widen għal dak li qegħdin nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa li qed jistieden lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għat-tmiem ta' din il-pandemija. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar li l-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħa nitolbu għat-tmiem ta' din il-pandemija u b'mod partikolari għal persuni konsakrati. Nitlobkom biex tisru f'dan is-santwarju u nistieden lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum
kollu jinaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mxerda f'pajjiżna. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu, Qaddisa ta' Alla, la twarrabx it-talb li qegħdin nagħmlulek fil-ħtiġijiet tagħna, iżda ħlisna minn kull tfixkil u Verġni mbirka u glorjuża. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu,
Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-Qudiesa għal Ruħ Marija u Edwardo Stillato. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt id-dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak, irrodlok ħajr u nfaħrek u nbirek l-isem tal-mulej. Meta kont għadni żagħżugħ qabel ma bdejt nivvjaġġa, fittixt l-erf fid-der fit-talb tiegħi. Quddiem it-tempju kont nitlob għalih u nibqa' nfittxu sal-aħħar. X'intiżaħar id-dilja sa ma ssajr l-għeneb, qalbi kienet titenna bil-erf. Meddejt riġli f'modija dritta, minn żożiti kont insus warajh. Tajtu ftit widen u natali, imma sibt għalija ħafna tagħlim. Bih imxejt il-quddiem, lil mintan l-erf glorja natih. Għax għandi f'moħħi li nġib ruħi bl-erf u sirt ħerkana tajjeb u ma jkollix għax nistħi. Tħabbat ħafna biex nikseb l-erf u ħarist il-liġi bir-reqqa. Irfajt idejja l-fuq u bkejt għax ma konċ narfu. Mexxejt li l-nifsi l-erf imma sibtu fis-safa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, salm responsorjali. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u ferħu il-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u dawwal l-għajnejn. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l-dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-lasel u mill-ktar tax-xhieda. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom, kull ma tagħmlu rodlu ħajr l-Alla l-Missier permezz tiegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu mill-ġdid marru Ġerusalemm. U kif kienu qegħdin iduru fit-tempju, resqu fuqu il-qassisin il-kbar u l-kuttieba u x-xjuħ u staqsewh:
Int bliema seta qiegħed tagħmel dan kollu u min tgħidilek din is-seta biex tagħmlu. Ġesu għalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda, weġbuni għaliha u ngħidilkom bliema seta qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni kienet ħaġa ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? Weġbuni. Dawn bejnhom u bejn ruħhom bdew jirraġunaw u jgħidu: jekk inwieġbuh mis-sema jgħidilna mela għaliex ma immintuhx. Mela ngħidulu mill-bnedmin. Huma kienu jibżgħu min-nies għaliex kulħadd kien iżomm li Ġwanni kien ta' bilħaq profeta. Għalhekk lil Ġesu weġbuh qalulu: ma nafux. U Ġesu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta qiegħed nagħmlu dan. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Resqu fuq Ġesu il-qassisin il-kbar flimkien mal-kittieba u x-xjuħ tal-poplu għaliex Ġesu, kif rajna fil-Vanġelu tal-bieraħ, wara d-daħla tiegħu f'Ġerusalemm bħala l-Messija, daħal fit-tempju u qaleb l-imwejjed ta' dawk li kienu jsarfu l-flus u s-siġijiet tal-bejjija tal-ħamiem. U ma għamilx xi ħaġa stramba. Għaliex? Għaliex il-poplu ludi kienet jistenna lill-Messija biex jgħidlu kif għandu jitlob aħjar. Il-mod ta' kif kienu jitolbu ma kienx definittiv għalihom, imma jistennew li xi ħadd jgħid lill-Messija jirrivelalhom issa kif ħajqimu b'mod iktar perfett lil Alla. U għalhekk dment li laqgħu lil Ġesu bħala l-Messija kienu qed jistennew li Ġesu jurihom kif jitolbu. Għalhekk ftiem meta Ġesu għallhom li dar missieru minflok dar tat-talba l-popli kollha saret ar tal-ħallelin. Imma mhux kull min għandu widnejn irid jisma'. U quddiem dan li għamel Ġesu, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ ħassew daqs li kieku qiegħed jinvadi, qiegħed joħdilhom dak li huma kienu għamlu proprjetà tagħhom. U hemmhekk ma kienux lejali lejn Alla, imma lejali lejhom infushom. Issa kemm aħna nagħmlu bħalhom mingħajr ma nafu. It-tempju tagħna, ħajjitna, ġisimna. Kemm il-darba nirraġunaw u naħsbu daqs li kieku huwa xi ħaġa privata tagħna. U daqs li kieku Alla m'għandux x'jaqsam magħna. U hekk ma nkunux lejali lejn Ġesu. Imma Ġesu min-naħa tiegħu lejali. Lejali lejn Ġwanni għax Ġwanni kien lejali lejh. Ma qallhomx u iva issa minn issa l-qudiem ħallu ikwietu l-Ġwanni u emnu fija. Le, li kieku kontu lejali lejn Ġwanni għax kontu lejali lejn Alla, kontu tkunu lejali lejja wkoll. Imma la intom ma ċċettejtux dak li qalilkom Ġwanni għax ma kontux lejali lejn Alla, minna lanqas lejja intom lejali. Ejja nitolbu lil mulejt jina l-grazzja li nkunu lejali dejjem lejh. Ħalli hemmhekk għandu insibu l-veru skop tal-ħajja tagħna. Il-veru mod ta' kif bħajjitna kollha inqimuh. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja rresqu t-talbit tagħna quddiem missierna li jinsab fis-smewwiet. Missier ħanin, enna nkunu dejjem konxji li inti tajtna l-ħajja biex fija inħobbuk billi narfu li inti tħobbna. Enna nofruha dejjem lilek mingħajr ebda kundizzjoni nitolbu. Missier ħanin, enna nkunu sinjal tal-imħabba tiegħek lejn l-oħrajn biex permezz tal-preżenza tagħna dawk ta' madwarna jarfu li l-barra mill-imħabba tiegħek m'hemmx skop
fil-ħajja nitolbu. Nitolbuk mulej għal pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju. Nitolbuk mulej għal morda u għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Kun int mulej l-għajnuna u l-faraġġ tagħhom nitolbu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, int tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna li inti tilqahom għaliex taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jint battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int, mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħaj l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan hu l-kalċi huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u Edwardo Stillato li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kondanna tiegħi, iżda l-ħliena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. If
għamel mulej li nilqew b'qalb safja li kellu x-xorb li ħadna biex dan id-don li inti tajtna ikun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bl-ikel li salvana, is-sakrament li bih fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq din l-art, fit-tjieba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikollna sehem mill-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ejja ngħidu flimkien tliet Ave Marijiet f'ġieħi 3 ijiem li Sitna Marija damet fil-qabar kif talbitna minn dan il-kwadru. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu.